tapri. Aziz jew Aziza, qed nimaġinak taqra din l-ittra b'kitba li qatt ma rajt qabel u ssaqsi miljum mistoqsija. Dimini, mala kitbitli u minn fejn tafni? Jaf taħseb li rċivejtha bi żball u tkun se tagħmilha gozz u tarmiha fiż-żibel, imma tarmijiex. Jiena Claire Consuela Marie Ebeje u din l-ittra ktibta lik. Fl-ewwel ġurnata tal-iskola dejjem mistaqsuna tgħidilna xi ħaġa fuqek innifsek u vera noboda din mistoqsija. Moħħi jifriża u dejjem nispiċċa nagħmel lista tal-istess erba' affarijiet. X'isimni, minn fejn jien, kemm għandi żmien u x'passa tempi għandi. Did-darba ħa nagħmel naqra sforz u niktiblek fuq xi affarijiet minn ħajti li vera juru minn jien. Ismi twil wisq, allura kulħadd jgħidli Claire. Għandi 15-il sena u noqgħod fraħal żgħir fit-tramuntana ta' Malta. Ħbieb, ftit għandi. Meta kont għadni primarja, it-tfal ta' klassi kienu qalgħu ili Claire Consuela de Carrot u l-laqam baqa' miegħi sissa. Ma nistax nifhem x'iridu jgħidu bih. Forsi toġobhom l-alliterazzjoni. Ma nafx, imma lili ma joġobni xejn. Il-ħaxix ma nistax għalih u l-karrotti mbagħad xi ħaġa speċjali. Ma setawx tawni mqari sem ta' frotta minn flok. Il-frott favorit tiegħi huwa l-għeneb u l-frawli. L-għeneb għax imur tajjeb mal-ġobon u jien iffissata fuq l-ġobon u fuq kull ikel bil-ġobon. U l-frawli għax nieklu maċ-ċukkulata mdewba. Jekk għadek ma doqthomx, isma' minni u duqhom ejseb. Fid-dar qegħdin sitta: missieri, ommi, ħuti t-tewmin u Bobby. Missieri ma tantx ikun id-dar għax il-kumpanija tieħodlu ħafna ħin. Ommi tqatta' ħafna ħin quddiem it-television, tgħidha tara episjodi minn dawk tal-biki jew għax tiġi xi ħaġa minn World War III. Inkella għax sa fl-aħħar protagonist isib l-imħabba ta' ħajtu. Ħut it-tewmin rar jkun id-dar għax daqqa x-xogħol u daqqa titfajla. L-uniku ftit sorbju li jkollna d-dar jagħmlu Bobby, il-kelb tiegħi. Kultant imnalla jkunu, l-irqat mhux ħabib tiegħi, norqod start u nqum kmieni. Qabel l-iskola nieħu l-Bobby passiġġata, imbagħad war l-iskola mmur id-dar nagħmel bawl sirjel u sas-sitta lest il-homework. Flaxija noqgħod nitkellem lil Samantha u nissandika lin-nies fuq Facebook. Iżda kultant l-iskrin demmali għajnejja, ikolli bil-fors nitfi kollox u nintefa' ġo s-sodda naqra xi rivista sami qbadni n-nas. Samantha tiġi l-kuġina tal-papa imma ta' 20 sena u iktar ta' qbel miegħi mill-ma missieri. Nitkellmu kważi kuljum qabel ma titlaqa x-xogħol. Samantha taħdem fi sptar u ħafna mixxi f'saħħa jkunu ta' bil-lejl. Qabel norqod imbagħad noqgħod niċċassa lejn is-saqaf u kull lejl nimmaġinani qiegħda ngħix pajjiż differenti. S'issa dort kważi l-Ewropa kollha u l-lejla semmura l-ewwel darba l-Amerika t'isfel. Propja il-Messiku. Minn dejjem immaġinajt nips rombrero fuq rasi taħseb li x-xaqli ma' nokli. Kemm nixtieq insifer, nixtieq insir naf nies minn kull rokna tad-dinja. Irrid lil xi ħadd ma' min nitkellem fuq kollox u nixtieq nibda nirċievi l-ittri. Illum kulħadd li email juża biex jikkomunika. Temmen li f'ħajti kollha għadni qatt ma rċivejt ittra waħda. Xi darba ngħidlek minn fejn ġibt l-indirizz tiegħek. Imma l-ewwel nixtieq li nsiru nafu aktar lil xulxin. Stramba din li trid tirrispondini ittra ta' xi ħadd li ma tafx u x'vera. Imma come on, hu riskju jekk inxebbek ma l-ittra li jmiss terġax tiktibli imbagħad. Nisma' minn għandek, minnant il-ħabiba l-ġdida tiegħek. Klor Claire Consuela Marie Ebeyer. P.S. Edha nibatlek ukoll ritratt tiegħi ma' Bobby. Ma tantx diċar, imma xorta tista' tieħu idea tiegħi kif nidher u kemm għandi nokli. Għadna kemm smajna qari mill-ktieb 360 grad miktub għaż-żgħażagħ minn awtriċi ġdida Josianne Block. Magħna hawn ukoll awtriċi li kienet ir-rebbieħa tal-konkors letteratura għaż-żgħażagħ tal-2017. B'xi mistoqsijiet li ħejjejt nittama li sal-aħħar ta' din l-intervista se nsiru nafu lila u l-ktieb xi ftit aktar. Insellimlek Josianne u ngħaddu għall-ewwel mistoqsija.
Għalkemm l-ktieb fih ħafna kapitli bħal ma naraw is-soltu, fih ħafna ittri. Għalfejn din l-għażla, għalfejn ma żiltx bħal ngħidu aħna emails? Illum emails serna nirċievu, ma tantx għadna nirċievu ittri, ngħid għalija jew xi kont nirċievi jew xi rivista. Però hija xi ħaġa forsi xi ftit iktar romantika wkoll, jiena minn dejjem kont inħobb l-ittri wkoll, minn dejjem kelli ħbieb minn barra minn Malta, konna nikkomunikaw ħafna bitri. U nemmen ħafna li ħbieb erja bitri jekk id-dum għaddejja, naħseb tkun tiġi iktar b'saħħitha eventwalment ukoll. Fil-fatt dawn il-ġiex karattri jikkomunikaw biss bitri, ġifieri la jitkellmu Facebook, però xorta jirnexxielhom jibnu ħbieb erja b'saħħitha wkoll. Jien rajt dan il-ktieb nista' ngħid li bħala żagħżugħ faċli nirrelata ma' ċertu sitwazzjonijiet li kien fl-istorja insab ċerta anke żgħażagħ tampar jaħsbu l-istess. Kif ksibt din l-informazzjoni dettaljata fuq hekk? Naħseb il-fatt li jiena li ma jgħinha ħafna wkoll għax vera mhilix xi 20 sena nagħlem, però f'dawn is-sitt snin iltqajt ma' ħafna studenti, ġifiri, ma' ħafna esperjenzi differenti u kol dan ngħid kull student għandu l-istorja tiegħu. Ġifiri anke eżempju għalkemm Claire u John mhuma bbażati fuq l-ebda persuna, naħseb li hemm ħafna fl-istudenti tiegħi jew li kelli kemm fi Claire u kemm f'John. Apparti minn hekk, però jiena xi darba wkoll kont żgħażagħ tamparek, ġifiri ħafna mill-affarijiet li tgħaddu minnhom intom għaddejt minnhom jiena jew forsi sħabi, naħseb hemm ħafna mill-istudenti fil-ktieb fi Claire u f'John hemm esperjenzi tiegħi, esperjenzi ta' sħabi, tal-familja, ftit minn kollox. Minħabba li dan l-ktieb huwa mmirrat għall-udjenza żgħażagħ, kien hemm xi aspetti fil-kitba li kellek iżżomm f'moħħok intu tikteb u x'kienet l-akbar sfida li kellek telef? Iż-żgħażagħ il-maġġoranza tagħhom ma tantx bħalissa jħobbu jaqraw kotba xulxin ħafna. Allura naħseb kienet sfida wkoll li nżomm ktieb qasir, eżempju kull ittra hija qasira, inti jekk taqra ittra fiha storja fiha nifisha m'hemmx bżonn taqra l-ktieb mill-lum għal-għada ġifieri. Ovvjament imbagħad hemm il-kapitli tradizzjonali fejn ishom l-istejjer kollha qosra u mbagħad hemm narrattiva wkoll ikbar li kollha jitlu ġo fiha. Sibtu kol sfida għax dejt ngħid x'tip ta' Malti ħanuża jiena u nikteb. Barra minn hekk hemm Claire qed titkellmu hemm John u daw jitkellmu b'ġiex stili ta' lingwa differenti. Allura eżempju meta tkun qed titkellem Claire qatt attenta biex nuża lingwaġġ ta' bħalissa, lingwaġġ li tużaw intom iż-żgħażagħ. Jien naf jekk eżempju Claire ħadd tmur għand tagħmel xara mhijiex ħadd tgħid jiena ħammur nagħmel xari, ħadd tgħid ħammur għand il-hairdresser għax aħna kuljum hekk nużaw. Daħħalt emoticons ukoll, messaġġi Facebook, insomma, ftit minn kollox. It-titlu ta' ktieb 360 grad. Mal-ewwel inqalqal ċertu kurzità li qarrej għax ma jgħid xejn ma fussessin jgħid ħafna. Mingħajr tagħti ebda spoilers, x'konnessjoni għandu t-titlu maqbija tal-istorja? John wieħed mill-protagonisti ġifieri l-ġuvni Ingliż li joqgħod Londra xogħlu huwa editur tal-filmati ġifieri il-programm tiegħu jismu 360 grad. Però dik hija l-ewwel ħaġa, mbagħad hemm ukoll il-metafora ta' ittra li ħaddur minn Malta, ħadmur l-Ingilterra u ħbieb erja wkoll li bil-mod il-mod ħajibdew jiskopru lil xulxin ukoll 360 grad. Dawn kull ittra li tgħaddi dejjem ħajiskopru xi ħaġa differenti dwarhom u dwar ħajjithom. Oġbidna ħafna l-ittra fejn Claire titkellem ma' John dwar l-ewwel relazzjoni li qatt kellha. Taħseb li b'xi mod din l-ittra kompeti s-saħħa ħbieberija ta' bejniethom? Il-fatt naħseb li kemm Claire u kemm John jitkellmu f'dawn l-ittri dwar affarijiet li ma jgħidhomx il ħadd ieħor. Claire issib wenz f'John tgħid affarijiet li laqas il-sħaba ma tgħid jew li laqas il-ġenituri. Din ta' relazzjoni kienet waħda minnhom eżempju ma John fetret ħafna qalba fuq hekk u hemm iva li kompli tissaħħa il-ħbieberija tagħhom fl-istess ħin ukoll iktar ma Claire tirrakkonta lil John. John iħossu iktar komdu biex imbagħad ikun jista' jkellimha dwar relazzjonijiet passati tiegħu forsi tiegħu xi parir l-hemm u l-hawn ukoll. Però apparti li titkellem fuq relazzjoni, tkellmet ukoll fuq affarijiet oħra jiena f'eżempju l-familja nemmen li hija tema importanti ħafna hawnhekk. U għalhekk ukoll issaħħet ħafna l-ħbieberija għax Claire u John nagħvolja mhumiex tampar xulxin, nagħvolja waħda toqgħod Malta u John joqgħod l-Ingilterra. Xort għandhom affarijiet komuni, forsi Claire qed tgħaddi minnhom bħalissa u John forsi għadna minnhom fil-passat. L-aħħar mistoqsija. Fil-ktieb titkellem ħafna fuq temi kurrenti fa' minn ngħidu aħna għal piż-żgħażagħ, l-abort, drogi. Kif irnexxielek issemmihom dal-affarijiet minn ma tgħaddi ebda dib
ta' ġudizzju li qari? Dik kienet waħda mill-priorità jiena u nikteb il-ktieb. Ħassejta importanti ħafna li la ma nħalli l-opinjoni tiegħi tinfluwenza. Apparti minn hekk, kemm kler u lanqas ġon ma jgħaddu l-ebda tip ta' ġudizzju. Ikunu hemmhekk biex jisimgħu xulxin, biex jagħtu wensi xulxin, jagħtu faraġ, jisimgħu imma qatt ma jikkritikaw qatt ma jagħtu ġudizzju. Ħassejt li hija importanti għax nemmen li kull min qed jaqrah avolja ħajkollu 16-17-il sena naħseb xorta kapaċi jaħseb, xorta kapaċi jiddeċiedi x'inhu huwa tajjeb u x'inhu ħażin. Hemm il-fatti qegħdin hemmhekk imma mbagħad l-għażla tibqa' ta' kull wieħed u waħda minnha. Nikol, minn hawnhekk nixtieq ukoll ningrazzja ħafna lil Klabb Kotba Maltin li tawni di l-opportunità tassew sabiħa li nippubblika l-ewwel ktieb tiegħi, kif ukoll l-editur li ħadimna ħafna flimkien, ħadimna b'mod tajjeb ħafna tani pariri sewja wkoll, kif ukoll il-ġulinu tal-illustrazzjonijiet li hemm kemm għall-qoxra tal-ktieb, kif ukoll il-kartolini li jinsabu ġewwa l-ktieb. Grazzi ħafna nawguralek kull suċċess. Grazzi tal-kontu magħna u issa se nagħlqu qari qasir ieħor. Did-darba minn ittra ta' ġun. L-ewwel ta' Ġunju. Għażiża Kler, nittama li nista' ngħidlek Kler fil-qosor. Ismek twil wisq biex noqgħod nikbu kollu u lanqas ħaq il-linka. Nisa sbieħ jafu jkunu superfiċjali. Iżda din nadin tista' ma' interessanti. Bħal l-arja. Issa ilu wisq għaddew iktar minn 10 snin. Imma intu tiddeskrivi lil Nadin ma stajtx ma naħsitx fuq l-arja. U jekk għalikom Nadin hija l-Goldilocks tal-iskola, il-arja kienet il-Goldilocks tiegħi. Il-kol kellha xara nokli kulur id-deb u għajnejn ħodor daqsiex, u minkejja li x-xemx tagħhom mhux qawwija daqs tagħkom. Kif jibda s-sajf, ġildita kienet tismar sew. Msiera kien imprenditur Spanjol li kien jitla spiss l-Ingilterra fuq xogħol. Darba ltaqamhom ma' waqt konferenza, kelma ġġib oħra u wara spiċċaw marru jieħdu drink flimkien. Sar ħobba f'ħakkatajn u ddeċida jittanta xorti jeħ l-Ingilterra. Biex ikun qrib il-mara li kienet se twellet il-bintu. Niftakarni f'darhom għalli tlata flaxija huma jirrakkontawli fuq l-arja tarbija, fuq l-arja tifla, fuq l-arja adolexxenti u fuq l-arja li kont nafjien. Meta kienu jibdew jirrakkontaw xi praspura minn tagħha, għadni niftakarha titbissem minn taħt, bħalli kieku taf xi ħaġa oħra li ħadd minnha ma jaf. Bħal meta għamlu sajf joqgħdu Spanja, sakret l-omma fuq il-bejt u din spiċċat qabżet tant il-ġirien għax l-arja ma kienx taħt tiftħilha. Jew bħal meta nifdet furketta ġo koxxida għax rida tkun taf xi tħoss tiġija. Qed tlek li meta kont għadni student kont naħdem f'kafetterija fil-weekend. L-ewwel darba li rajt lil l-arja kont ix-xogħol. Kienet qabdet niżla xi tabli klielen fit-toroq ta' barra, fit-toroq ta' barra għamko jo sħiħ u jien kont għaddej bil-mija nagħmel turruni ta' espresso u ta' makjato. Smajt il-fil li saffar minn warajja għax kienu għadhom kemm daħlu żewġ tfajliet imxarbin għasra. Ara naqa, John, xi tnejn daħlu. Għadax ġi semanda ta' xar iswed. Jien kont diġannu tajtom. Itni li huma kienu sbieħ. Iżda jienu fil-qatt ma kellna l-istess gosti fejn jidħlu n-nisa u jien ma ta' xara diebi ħad grazzja. Iktar u iktar meta bdiet ris għalija u stajt nifli aħjar. Kafe iswed bla zokkur qawwi jekk jogħġbok. Jienu nagħmel il-kafe, moħħi beda jiġri. Naqbad konverzazzjoni, imma fuqxiex. U jekk jidħol il-boyfriend tal-arrieda, tajta għandha wieħed. Nistaqsijat li xtara Star Wars miegħi l-lejla. U jekk tiksini, terġa' tgħaddi tajt. Grazzi, żomm il-qija u wasfrot. Ma nafx kellha differenti, imma minn dakinhar saret ħsieb fiss li l-fil kont qridtu u hu kien qridni fuq saħbitha. U billi ma konniex nafu x'isimhom, għalajnilhom ta' Goldilocks u Snow White. Konna qed nikbru u l-ormoni kienu jagħmlu tagħhom. Aħ, jar ma ngħidlek x'kien jgħidli li jagħmel l-Snow White Philip. Mur ġib semietu jitkellemek xi feminista, toqtlu kienet. Il-Goldilocks u koll l-immaġinarjetà tiegħi. Iżda għalija kienet sagra u kienet tisħoq qima. Imbagħad darba reġgħet qabdet ix-xita, fit-toroq għam kajos u Goldilocks u Snow White reġgħu daħlu mxarbin għasra. Kafe suwed qawwi u bla zokkor staqsejta. Daħkitli, kellha snin abjad karti. Se qed tagħmel riklam tal-Colgate. Illum għamlu li larġ. M'għandix ħabta timur id-dar u biħsiebni nixorbu bil-mod kemm nista. Tilfitni. Qas niftakar x'dar eżatt. F'xi ħin marret ħarba d-dar taf żolomma li kienet sejra tagħmel xi xogħol tal-iskola għand ħabibta u minn flok reġgħet ġiet ħdejja u għadt tistennieni sa ma lleħt ix-xift. X'ħin spiċċajt, ix-xita kienet għadha nieżla imma aħna morna nieħdu ġelat minn għand faċċata. Hi kienet ħadet tazza imburġata ġelat tal-minta, iżda wara ftit it-toma ħelwa xabbeta u tal-bint nidduq tiegħi.
jien kont ħadd ċikkulata skura. Għadni nistana raħħat għarra switcha eżatt kif tefet il-kuċċarina f'ħalqa. Ix ċikkulati kemm imorra. Tidher li mara, tal-min ta' Halloween, imma ta' ċikkulata mor. Xejn ma jikkuntentakom. Mela l-film nażlu jien, ħalli żgur jogħġobni. X'film? Il-film li se doħolni nara l-weekend li ġej. Kultant kien ikolli nieqaf naħseb qabel ma nkun kapaċi nweġġib allura. Ġieli kienet ħallini b'lak lim. Kienet diretta u differenti minn kull tfajl oħra li ltqajt magħha. Imma Claire, fl-aħħar ittra iddeskrivejt il-Nadin bħala xi ħadd perfett. Kun naf li l-Goldilocks qatt ma jkunu perfetti. Għax il-Goldilocks ta' l-istorja ma kienet, aħseb wara nies tad-demm u l-laħam bħal l-arja u Nadin. Qed inħoss niktieb twist. Inkomti ngħidlek fuq l-arja fl-ittra li jmiss. Fittex iktibli u rakkontali lura fuq il-ħabiba ġdida. Dejjem tiegħek, John.